Hekk kif it-tieni jum ta' Novembru hija l-festa tal-mejtin kollha, fil-kappella taċ-ċimiterju tal-Addolorata saret quddiesa biex ikunu mfakra dawk kollha li kienu jiffurmaw parti mill-korp tal-Pulizija u li llum il-ġurnata m'għadhomx magħna f'din id-dinja. Waqt l-omelija, Dun Raymond Bonnici spjega kif it-tifkira tal-eżistana tqajjem numru ta' sentimenti differenti f'ħajjitna, memorji li jistgħu jbikmu jew inislu tbissima. Qal ukoll li l-quddiesa tal-Ħadd hija mezz biex isir talb għall-mejtin u biex jingħatalhom il-mistrieħ. Dan fil-waqt li twemmin tagħna dwar l-eternità iġib lil ħajjin flimkien bħala familja waħda. Dun Raymond fakkar li r-riga li bija jkejjel Alla ma tiġix forma ta' premji, ħbiberiji jew kapriċċi, iżda fir-responsabbiltà ta' kull wieħed waħda minna li ngħixu f'koerenza ma' dak li hu tajjeb u li ngħinu lil xulxin. Il-messaġġ kien li għandna niqpaw nitolbu għall-mejtin biex jirċievu l-mistrieħ ta' dejjem, filwaqt li nitalmu mill-iżbalji li setgħu għamlu. Preżenti għall-quddiesa kien hemm il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija u l-Aġent Kummissarju Ray Zammit. Wara l-quddiesa tpoġġa bukkett fjuri fuq il-monument iddedikat lill-Pulizija Mejta. Kien sparat is-salut u kienet osservata minuta silenzju.